Wild li l-lum jiret proprjetà minant il-ġenituri tiegħu b'valur ta' 100,000 euro iħallas 5,000 euro f'taxxa tal-boll. Imbagħad jekk dan ibih l-istess proprjetà għal valur ta' 110,000 euro, ikun irid iħallas 12% taxxa fuq id-differenza, jiġifieri total ta' 1,200 euro oħra. Jiġifieri kif in is-sitwazzjoni bħalissa dan il-persuna jkollu jħallas 6,200 euro f'taxxi. Fil-programm elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista jipproponi tneħħija tat-taxxa tal-boll, iżda mu jsemmi xejn ser jiġri ġala darba l-proprjetà li tintiret tinbih. Dan ifisser li b'dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista waqt li llum persuna tħallas 6,200 euro f'taxxi, teżisti l-possibilità li persuna tibda tħallas 13,200 euro f'taxxi, differenza ta' 7,000 euro aktar. Id-deputat Laburista Win Bonnici talab lil wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius jikkjarifika din is-sitwazzjoni. Iżda Agius ma kienx jaf. David, mhux ċara dik? Le, mhux ċara. Dika ħadd itneħħa naqblu. Ħadd naħħuha. Meta niġi biex imbagħad imbieħ dik il-proprjetà. Il-12% tiegħi fuq il-profit ħajġi maħdum fuq il-profit kollu? Għaliex qabel jekk nirret proprjetà li tiswa 10 liri kont inħallas 5% fuq l-10 liri. U l-profit li nagħmel meta nbieħ, 2 liri pereżempju, nħallas 12% fuq it-tu. Issa ħanħallsu 12% fuq it-12 kollha, għax imbagħadniex iktar nħallas il-5, waġibieli David di, għax jiena qed iżżomm is-suq tal-proprjetà u dinha xi ħaġa li qed iċemplunna Ġifieri qed tajt sekondu. Qed insaqsik intom qed twedu għalih. Tirreferi f'każ ta' proprjetà. Programm tiegħu tisaqsi lili. Minflok David Agius beda jikkwota siltiet mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista illi kienu irrelevanti. Meta niġi biex imbieħ, il-profit kif ħajġi kalkulat? Dik waġibni. Ma stenna mhux dik tara ma tix tara dik. Għandek żball kbir. X'inhu l-iżball? Jekk missieri llum għandu proprjetà u ħajbieħha. Sewa. Jien x'ħanitlef bħala ibnu? Żgur, X'ħanitlef jien ħanitlef. Illum. Illum il-profit għalbi. Ħawaqafkom hawnhekk. Id-deputat Laburista spjega l-nuqqas ta' tweġibiet ċari min-naħa tal-Partit Nazzjonalista fuq dan il-punt qed iwasslu biex jistaġna s-suq tal-proprjetà. Dan għaliex in-nies direttament involuti ma jafux hekk b'dak li qed iwieħed il-Partit Nazzjonalista u misser morru aħjar inkellar milli qegħdin bħalissa.